Open Weekend fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana fit-23 u l-24 ta' Lulju. Bisem tal-Missier u tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-għodwa tajba lil kulħadd, jiena Fader Tony Paċ minn Ħalsafi, bħalissa assenjat minn Monsignor Arċisqof biex inservi il-parroċċi ta' Ħalsafi u l-imqabba. Insellem l-anzjani kollha dawk li qegħdin fid-djar isegwu dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Bonaventura. Bniedem ngħidulu intellettwali u moħħu jtieħu ngħidu bil-Malti, imma l-moħħ tiegħu użah ħafna biex jiżviluppa tip ta' dottrina ngħidula kif tirrikonċilja il-fidi mar-raġuni. Waħda ma tiskludix lill-oħra, il-kompan tiegħu, il-kollega tiegħu kien San Tumas t'Akwinu. U flimkien żviluppaw dottrina importanti ħafna għall-Knisja, il-fidi u r-raġuni. Waħda tikkomplementa lill-oħra. Bħalissa jiġuni f'moħħi allura hekk il-bitzilla li hija l-Knisja u l-intellettwali qiegħed jipprepara l-lecture, l-ieħor qiegħed jikteb ktieb, qiegħed jirriċerka. Saċerdoti u ministri ta' tqarbin lajċi li bħallum il-ġimgħa joħorġu fid-djar iwasslu l-Ewkaristija, il-ġenituri li forsi bnaqru ġieħ ta' ras bħalissa x'bdew il-vakanzi jorganizzaw lil uliedhom din hija l-Knisja u ġveru ħafna u ħafna il-katekist li qed jipprepara forsi l-lezzjoni tad-dottrina tal-lejla. Kollha flimkien jagħmlu bitzilla. Kif tneħħi ħajta minnha l-bitzilla tiżżarrat u tiġi xi ħaġa mhix tajba. Tarmija, niftehmu. Nitolbu allura l-interċessjoni ta' San Bonaventura biex il-Knisja tibqa' bitzilla sabiħa li xandar il-bxara it-tajba bir-riżorsi kollha tagħha l-intellettwali, l-katekista, l-ġenitur, kulħadd. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marja Dejjem Verġni, lill-Anġelu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-Isqof San Bonaventura fis-sema, nitolbu Alla li tista' kollox li nimxu l-qudiem bit-talim u l-erf tiegħu u nħabirku bla qiegħda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien Ħeżekija marra tal-mewt u ġie għandu l-profeta Iżajja bin Amos u qallu: Dan jgħid il-mulej, aħseb għal darek għax se tmut u ma tgħix. U Ħeżekija dawwar wiċċu lejn il-ħajt u beda jitlob lill-mulej u jgħid: Ftakar mulej, nitolbok kif jien imxejt quddiemek f'fedeltà
u qalb sħiħa u għamilt it-tajjeb f'għajnejk. U bekka Ħeżekija biki kbir. Imbagħad il-kelma tal-mulej ġiet fuq Iżajija u qallu: Mur u għid lil Ħeżekija, dan jgħid il-mulej Alla ta' David missierek. Jien smajt it-talba tiegħek, rajt id-dmuħ tiegħek. Arani, issa sentawwa l-omrok bi 15-il sena oħra u neħilsek minn id is-sultan tal-Assirja lilek u l-dil-belt u nħares il-dil-belt. U Iżajija qal: ħajjieħdu ċappatin u jorku l-ġerħa biha u jfieq. U Ħeżekija qal lil Iżajija: liema hu s-sinjal li se nitla' f'dar il-mulej? Iżajija wieġeb: u dan ikun is-sinjal mill-mulej, li l-mulej jagħmel dan. Arani, jiena nraġġa lura d-del 10 tarġiet li x-xemx diġà niżlet mat-taraġġ ta' Aħas u x-xemx reġgħet lura 10 tarġiet mit-taraġġ li kienet telet. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Flimkien, mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jienet, f'nofs ħajti kolli nitlaq, għal-bqija ta' snini iżommuni fi bwieb art l-imwiet. Flimkien, mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jienet, minnix se nara l-mulej f'art il-ħajjin, ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jagħmlu fid-dinja. Flimkien, mulej, int salvajtli il-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Tneħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix ta' raj. Int kebbibt il-ħajti bħal nissieġ, minn newl int qtajtni. Flimkien, mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, qalbi tgħix għalik, aħjili l-ruħi, fejjaqni u għatini saħħti. Flimkien, mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Ara mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Darba waħda is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa lid-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtaw iż-żbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu: ara, id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' sibt. U qalilhom: ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu? Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma il-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu? Ngħidilkom li hawnhekk hawn min huwa aqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu xi jfissru l-kelmiet ħniena irrid u mhux sagrifiċċju ma kontux tikkundannaw lil minu bl-ħtija għax bin il-bniedem huwa sit is-sibt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju ingħaddafna minnu bietna. Nagħmlu żewġ riflessjonijiet qosra fuq dan l-Evanġelju mimli talim u erf li għadna kif rajna. L-ewwel riflessjoni huwa kif għandna nqazzu jum il-mulej. Is-sibt kien il-jum il-mulej għall-Lut, għalina u għall-ħadd. U t-tieni riflessjoni xi tfisser il-preċett ejja ngħidulu hekk illi jenfasizza Kristu llum ħniena rrid imma mhux sagrifiċċju.
kif inqazzu jum il-mulej. Kristu qed jissuġġerilna biex nevitaw ir-riġidità. Fl-antik forsi konna ngħidu isma' nhar ta' ħadd jien naf jekk tagħmel sassija xogħol, all right, forsi l-iktar għamil dnub venjal u taqbes is-sija, din ir-riġidità Kristu qiegħed jikkritika ħafna. Darba minnhom fuq l-istess suġġett Kristu qalilna min minnkom jaqalu l-ħmar fil-bir nhar ta' Sibt u joqgħod jistenna l-għada biex itellgħu mill-bir. Ma tagħmilx sens u veru se tellgħu mejjed żgur. Kif nevitaw ir-riġidità? Ejja nistaqsu ħaġa żgħira. Il-ħadd li għadda, 5 ijiem ilu. X'għamilt speċjali inti li ma għamiltx matul il-ġimgħa? Jew għalik il-ħadd kien qisu ġurnata normali tax-xogħol, x'fil-każ għandna problema. Sibt ħin għall-kelma t'Alla, sibt ħin biex taqsam l-Ewkaristija mal-kongregazzjoni nisranija fil-Knisja, jew il-ħadd forsi ddedikajtu 60 fil-ġimgħa għal job normali, u mbagħad il-ħadd tal-part-time job. Ħriġ naqra mal-familja, ħriġ tal-familja, il-ħadd għamilt naqra eżerċizzju, forsi ma kellek ċans tagħmel, biex tieħu ħsieb il-fiżiku tiegħek, m'hemm xejn ħansi, hija xi ħaġa tajba, mhux veru. Jum il-mulej kif taħseb illi qiegħed iservi l-iskop tiegħu għalik nhar it-tnejn meta dħalt lura x-xogħol. Kif ħassejtek? Iffriskat, rinnovat, jew frustrat, għax forsi il-ħadd allura ma servix l-iskop tiegħu. Jew naħsbu kif nistgħu niddedikaw il-ħadd għal Alla u biex ikun verament jum il-mulej. It-tieni riflessjoni, ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. Hawnhekk tinħoloq diffikultà. Ħafna drabi ġieli innigżu naqra l-xuxim, bosta jmur il-Knisja, u mbagħad bil-Malti ma jagħmilx kif ngħidlu jien, qed niftehmu, x'hekk jaqbil li ngħid, hux veru, kelma kera, kien vera niddejjaq nismagħha jien. Fl-opinjoni tiegħi m'hemm l-ebda konflitt bejn is-sagrifiċċju tal-quddiesa u l-opri li nagħmlu fir-reliġjon tagħna, il-valuri tar-reliġjon tagħna, u l-ħniena. L-isfida ta' kull nisrani hija illi dak li nisimgħu hawnhekk fil-Knisja, il-kelma ta' Alla, il-kmandamenti, il-preċetti li għallimna Kristu u l-Knisja tiegħu, x'ħin noħorġu minn dak il-bib il-barra u mbagħad ikunu f'armonija. L-isfida hija illi m'għandux ikun illi ma jkunx hemm konflitt bejn li ngħidu u nagħmlu u nemmnu fil-Knisja u kif inġibu ruħna hemm barra. Fuq il-post tax-xogħol, fil-ħanut, mal-ġirien, man-nies tat-triq, kullimkien. Dak li ngħidu bħala nsara irrid ikun f'armonija. M'għandux ikun hemm. Allura meta Kristu kien ċar fuq din, Kristu kien ċar ħafna meta qalilna, isma' ejja ngħiduha kif ngħid, il-quddiesa u x'veru, nisimgħu l-kelma t'Alla, naqsmu l-Ewkaristija u da hija xi ħaġa li tfakkarna l-ħin kollu fid-dmirijiet tagħna. Allura x'inhu l-konflitt illi mbagħad hemm barra, dawn id-dmirijiet ħajjitna tkun taqbel u tkun f'armonija magħhom, jiena ma nara l-ebda konflitt, anzi narhom jikkumplementaw lil xulxin. L-avviż ta' Ġesu però huwa ċar. Aħna se niġu ġġudikati fuq dawk l-imberkin opri tal-ħniena. Fl-aħħar tad-dinja Kristu se għalilna, għafżana, għamlilna dan l-avviż ċar. Tmajtuni, sqejtuni, libbistuni, il-qajtuni meta kont bladar, ġejtu tarawni meta kont marit, meta kont il-ħabs, l-opri tal-ħniena. Dawk huma l-qofol rridu jkunu dawn ir-riżultat ta' dak li ngħidu u nagħmlu fil-Knisja, fis-sagrifiċċju tal-quddiesa. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Ikun imfaħħar.
Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Bonaventura biex naqilgħu il-grazzji li se nitolbu lill-Alla. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex fuq l-eżempju ta' San Bonaventura tkompli tirfina it-talim awtentiku tagħha biex il-bxara tajba tasal għand l-ikbar numru ta' bnedmin possibbli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Bonaventura biex aħna l-insara narfu nużaw l-intellett u l-erf tagħna li nakkwistaw biex inresqu iktar u iktar bnedmin lejn il-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex ma nieqfu qatt nipprattikaw l-iktar ħniena possibbli mal-proxmu tagħna kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li jħossuhom il-bot mill-fidi fi Kristu, kemm minħabba l-pandemija kif ukoll minħabba xi tip ta' bruda spiritwali. Enna mulej biex bl-eżempju tajjeb tagħna inresqu iktar persuni lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nistedinkom taħsbu f'xi persuna li tafu li bħalissa għandha bżonn talb tal-interċessjoni tagħna u ngħidu talba għalija. Nitolbu dan kollu bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qegħdin fuq l-altar tiegħek fil-fest fit-tifkira ta' San Bonaventura u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Dak ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru il-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha fosthom San Bonaventura, ma' San Giuseppe, ir-raġel ta' Marija li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibn Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim u nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda għal ħniena tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int ġedditna mulej bil-mister qaddisa, bl-umilta kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Bonaventura. Billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-talim tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Open Weekend fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana fit-23 u l-24 ta' Lulju. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija meta sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw it-tieni misteru tal-batija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u magħha ifflaġellawh. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħabżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru minn tbatija meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkurunat bix-xewk fir-ras imqazza tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-batija meta sina Ġesu Kristu ġimgħu bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-ħames misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet.
Missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħabżna da kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, mbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Islim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa, ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turrufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Malla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għall-intenzjoni u l-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-malejmiek, imbierek inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta.
Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. tlopalina għaddisom malla, Biex ikun jistgħinna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.